Fis-sajf li għadna kif ħriġna minnu reġa' kellna tkabbir ekonomiku f'Għawdex kif kompla jispikka s-suċċess fil-livelli varji tas-settur turistiku. Ċifri uffiċjali mill-Go Channel juru li matul is-sajf xejn inqas minn 1,872,000 passiġġier u 550,000 vettura qasmu minn u lejn Għawdex. Dan sar permezz ta' aktar minn 8,300 vjaġġ li operat il-kumpanija, ħafna minnhom li lim mill-iskeda normali tas-sajf. Dan juri żieda ta' 3.4% f'passiġġieri u 7.7% fil-vetturi fuq is-sajf tal-2018. B'reazzjoni għal dawn iċ-ċifri, il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni għat-Turiżmu Awċija Joe Muscat qal li dan is-sajf kien fl-istess livell ta' snin li għaddew fejn in-numru ta' turisti lejn Għawdex kemm dawk barranin kif ukoll dawk Maltin komplew jiżdiedu kull sena. Tajjeb li wieħed ifakkar li matul dawn l-aħħar snin it-turiżmu f'Għawdex kompla jiżdied kemm bin-numri tal-barranin kif ukoll bin-numru ta' turisti Maltin li ġew iżuruna. Din iż-żieda fin-numri tat-turisti waslet sabiex kellna investiment qawwi mis-settur privat fis-settur tal-akkomodazzjoni. U għalhekk hawnhekk inħolqot kompetizzjoni interna bejn l-istabbilimenti sabiex jintlew anke din iż-żieda fis-sodod. Żied li l-prospetti għax-xhur ta' Ottubru u Novembru jidhru sbieħ u dan juri li l-isfida tal-istaġjonalità qed tiġi mtaffija anke permezz ta' diversi attivitajiet li qed joħolqu kalendarju kulturali li jkompli jagħti awtentiċità lill-offerta turistika Awċija. Min-naħa tagħha l-Ministru għal Għawdex Justin Caruana laqgħet iċ-ċifri mħabbra mill-Go Channel u sostniet li Għawdex saret attrazzjoni turistika tul is-sena kollha. Hija tribwiet din iż-żieda l-bosta fatturi fosthom il-kalendarju mimli daqs bajda ta' kull ġimgħa, festivals tematiċi, spettakli ta' kultura u divertiment popolari, kif ukoll promozzjoni aktar effettiva tal-patrimonju naturali, artistiku u storiku li jaf joffri Għawdex. Hija referiet ukoll għas-suċċess enormi li ġab miegħu ir-raba' vapur mal-flotta tal-Go Channel li kien strumentali biex mijiet teluf ta' vjaġġaturi ingħataw servizz b'aktar effiċjenza u konvinjenza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.